Il-pożizzjoni ta' Chief of Staff Keith Schembri ilha mhux tenibbli u l-Prim Ministru Joseph Muscat imissu ilu li neħħieħ mill-kariga tiegħu. Hekk sostna Senior Lecturer tal-Università ta' Malta George Vital Zammit waqt il-programm ta' diskussjoni fid-dettall immexxi minn Luis Tedesco. Il-pożizzjoni ta' Chief of Staff ilha mhijiex tenibbli, jiġifieri mhux minn nhar it-tnejn li għadda biss, ilha mhijiex tenibbli. U jiena minn dejjem argumentajt illi imissu ilu lill-Prim Ministru illi neħħa li Chief of Staff minn pożizzjoni tiegħu. ċar pubbliku jitħallas mit-taxxi tal-poplu wkoll u given is-sitwazzjoni l-implikazzjonijiet li hemm fil-każ tiegħu il-pożizzjoni żgur mhijiex tenibbli. George Vital Zammit spjega li minkejja li ċertu aġiri jista' jitqies bħala legali ma jfissirx li huwa politikament aċċettabbli bħal ftuħ tal-kumpaniji fil-Panama. Mhux kollox huwa politikament aċċettabbli u l-iżball li sar fil-każ ta' Chief of Staff u fil-każ tal-Ministru Corrad Mizzo kien dan illi għaliex mhuwiex illegali li inti tiftaħ offshore account mhuwiex politikament aċċettabbli. Għaliex inti dik għamilta biex tevadi t-taxxa. Inti tiftaħ dawk it-tip ta' arranġamenti, jekk ma trix tiddikjara li it-taxxi tal-pajjiż fejn inti qiegħed. Mhuwiex aċċettabbli u ta' dak irid jitħallas prezz u dak il-prezz ma tħallax. Ix awtorità morali għandek bħala membru tal-eżekuttiv ta' gvern tħares titkellem man-nies u tinkoraġixxi jew tistenna li n-nies iħallsu t-taxxi. Jekk inti stess m'intix tagħmilha. Jekk inti stess provajt tfittex l-arranġamenti kollha li tista' biex tevadi t-taxxa. X'awtorità morali għandek? M'għandekx. U la tinti li flek dik l-awtorità inti ma tibqax tenibbli politikament. Huwa refera wkoll għal ktieb li lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2013 Joseph Muscat nieda fejn saħaq li rid jiġġieled il-korruzzjoni b'kull mezz u wedda firħa oħra li dan il-gvern naqas kompletament. Iż-żminijiet meta jsiru ħniżrijiet bħal dak li rajna u l-gvern jagħti l-barka tiegħu għandhom jispiċċaw. Hemm bżonn rieda politika biex dan kollu jsir. Din ir-rieda trid tibda minn fuq nett. Dr. Muscat fl-2010. Din naqset kompletament. George Vital Zammit insista li biex id-demokrazija tiġi salvagwardjata fil-Parlament apparti oppożizzjoni b'saħħetha irid ikun hemm backbenchers mal-gvern li huma funzjonali. Jekk inti backbencher tajtu wkoll kariga bħala chairman law, CEO law, l-ewwel ħaġa qiegħed tipprova ssolvi dik il-problema tan-nuqqas ta' remunerazzjoni finanzjarja. Tajjeb mela qed ittieħ paga oħra. U dika forsi wieħed jista' jifhimha. Imma qed toħloq problema oħra. Għaliex dak id-deputat issa, jekk inti qed tiddiskuti qasam li hu fih tiegħu huwa chairman jew CEO, ma jistax jitkellem għandu konflitt ta' interess. Meta mistoqsi dwar il-ħatra ta' Kert Farrugia bħala CEO tal-Malta Enterprise paga li tlaħħaq il-€500 kuljum, Vital Zammit appella għal bon sens u għat-ħaddin tal-meritokrazija. Jekk aħna nibdew issa naqtaw saqajn il-meritokrazija, mela allura daw in-nies kollha qegħdin jiggradwaw. Din il-ġimma bħalissa dawn il-ġanet mill-università, mill-Lemkas. Naqtawlhom saqajhom minn issa. Naqtawlhom saqajhom. Huwa messaġġ ħażin ħafna li jintbagħat jekk ma nirrispettawx il-prinċipju tal-meritokrazija. Finalment, huwa saħaq li hemm bżonn ta' nies fit-tmum tal-pajjiż li jservu l-interessi tal-poplu u mhux dak tal-individwu. Nittama li nara huwa nies responsabbli fit-tmum tal-pajjiż tagħna. Nies responsabbli illi ħarsu lejn il-politika bħala servizz. Il-politika m'għandha qatt isservi lill-individwu li qiegħed fil-politika, m'għandha sservi lil min jeliġik. L-ar ħaġa nistgħu nagħmlu huwa illi intelfu t-tama lill-ġenerazzjoni li jmiss. Aħna jekk it-tfal tagħna minn ġej warajna jitlef it-tama, jaqta' qalbu, tkun l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu. Huma l-futur, aħna l-preżent.